Wara l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna, kurjuż inkun naf jekk il-qorti tal-familja inbida xi ħaġa hemmhekk. Biex nistaqsu aktar dwar id-dinamika dwar x'qed jiġri fil-qorti tal-familja, magħna fl-istudio l-avukat Ramona Frendo. Qed tfittex fejn tipparkja biex tagħmel il-qadi tiegħek ġewwa l-belt. Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0.50 € għal satejn u 3 € għal 3 sigħat. Mela parkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ viċin il-belt. MCP Car Park. Studio 7 presents. Want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. Changing world where your image and message need to excel. You need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. L-avukat Ramona Frendo, il-tajna kemm il-darba fil-passat biex nitkellmu dwar temi li għandu xogħol mal-liġi tal-familja. U xtaqt intervistak f'dil-intervista qasira. Biex nitkellmu dwar x'qed jiġri fil-qorti f'dak li għandu x'aqsam mal-qorti tal-familja, l-iktar minħabba l-fatt li s-sena l-oħra kellna d-divorzju, l-introduzzjoni tal-liġi, tad-divorzju. L-ewwel mistoqsija sempliċi. Inbidel xi ħaġa f'dak kollu? Ħa ngħidlek, bħala massa jew volum ta' xogħol, naħseb illi fi żmien illi kien qed isir ir-referendum, kulħadd kien qed jimmaġina kulħadd ħajbda jiddivorzja se jkun hemm xi mare manju ta' divorzji. Fil-verità ma nistax ngħid li wieħed ra xi massa dieħla ta' applikazzjonijiet ta' divorzju. Kien hemm, ma jistax wieħed jgħid li ma kienx hemm, però min-natura tagħhom il-divorzji li rajna s'issa essenzjalment huma dawk il-każijiet ta' nies li ilhom separati jew b'kuntratt jew b'sentenza għal iktar minn 4 snin. Jiġifieri nies li saċċu li fil-kuritura ta' moħħhom diġà kienu ddeċidew li dik hija triq li għandhom jieħdu. Ekku, jiġifieri u dik il-proċedura hija sempliċi ħafna, jiġifieri ma taqlitx daqshekk il-sistema tal-qrati tagħna, assolutament. Jiġifieri fil-verità din l-introduzzjoni tad-divorzju jekk wieħed kien qed jibżgħal li se taqqal ħafna l-sistema ġudizzjarja, s-sistema tal-qorti tal-familja dik. Kien hemm iktar naħseb l-inkwiet minn dawk il-kritiċi kontra d-divorzju kien iktar kwistjoni fuq livell morali, fuq livell li titkisser il-familja, fuq li l-valur taż-żwieġ
tal-partnership jispiċċa, dak naħseb l-argument. Ebba jnet kellu fuq l-qorti tal-familja. Il-perċezzjoni tiegħi, l-impressjoni tiegħi hija li l-problemi li kien hemm għadhom hemm. Ġifieri mill-proċess ta' mill-ħafna affarijiet li ġew introdotti bħal-medjazzjoni, il-mod kif jiġu trattati ċerti każijiet, it-tul li jiġu trattati. Your take on this. Sfortunatament hemmhekk ma nbidel xejn. Għaliex biex tibdel xi ħaġa hemmhekk trid tgħin fis-sistemi. Jiġifieri, jekk meta ġie introdott il-proċedura tal-medjazzjoni, kellek medjaturi illi t-training tagħhom huwa pjuttost limitat, huma part-timers, jaħdmu b'amministrazzjoni, jiġifieri backup amministrattiv illi huwa pjuttost limitat, min jaħdem b'sistema u min jaħdem b'oħra, dik il-problema għadha hemmhekk. Jekk għandek il-qorti tal-familja illi min natura tagħha l-każijiet li qiegħda titratta, anke jekk għandek kas wieħed mhux tisma' darba u daqshekk. Għandek ħafna rikorsi ngħidulhom, jiġifieri ħafna proċeduri fil-proċedura, jiġifieri għandek il-mamma u mbagħad għandek il-ħafna trabi tagħha f'din il-kawża. Jiġifieri x-xogħol fil-qorti tal-familja hu intensiv ħafna. Kull ma għandek huma żewġ imħalfin illi huma assenjati biex jaħdmu fil-qorti tal-familja. Inni mhux neċessarjament huwa ftit, però trid tihom il-backup. Għaliex. Ma jiena kemm ili jiġifieri fil-ġurnalizmu żmien twil, dejjem nisma l-istess element. Il-problema ta' riżorsi, il-problema li l-imħalfin huma littalment imsalbin biex xogħol ma jistgħux jilaħqu, il-problema li ħafna drabi l-attenzjoni għal kawżi differenti ma tistax tkun hemm għax hemm wis kawżi, il-problemi wkoll ta' riżorsi li semmejt imma mill-kwistjoni wkoll ta' training tal-medjaturi, eċetera, eċetera, imma hemm xi widna li qed tisma' dawn l-affarijiet, jew il-widna tisma' mbagħad l-idej m'hemmx azzjoni, m'hemmx reazzjoni. Sfortunatament jiena dinja problema li nara mhux f'tal-qasam biss li nipprattika u nispeċjalizza fih, ma sfortunatament din ħaġa li tiġri sa spiss Malta, illi min qiegħed jipprova joffri s-soluzzjonijiet mhux neċessarjament li qiegħed jaħdem fil-qija at floor level ħanajdu hekk bl-Ingliż. Jiġifieri allura sfortunatament nilmenta kemm nilmenta jiena u avukati oħra li naħdmu fil-qasam tal-familja, jekk mhux ser ikun hemm l-implementazzjoni da parti tal-gvern, da parti amministrattiva ta' dawn il-bżonnijiet li hemm, allura wieħed se jibqa' bil-problemi. Pereżempju, meta jkollok sitwazzjoni fejn għal xi raġuni jew oħra għandek bżonn social worker, jew għal xi raġuni jew oħra għandek bżonn psikolog jew iktar psikjatra fil-qasam tal-familja. Is-social workers għandek l-appoġġ illi sfortunatament għandhom rata ta' turnover ta' impjegati li hija inkredibbli. Jiġifieri l-impjegati hemmhekk tant jaraw naħseb jiena għax jiena fuq kollox ma nafx miexi xi għadhom, tant jaraw dwejja u tant il-kondizzjonijiet mhumiex tajbin. U jidher li mhumiex se jkunu tajbin għax infatti tnaqsu il-possibilitajiet li jagħmlu sigħat żejda u xogħol. L-uniċi nies li jridu jaħdmu l-appoġġ huma dawk li għadhom ħerġin mill-università ma sabu l-ebda għadhom li għandhom l-esperjenza. Allura jidħlu hemmhekk jagħmlu dawk il-ftit esperjenza ċirjew bajba jitilqulek il-barra għaliex ma jifilħux iktar għall-kundizzjonijiet ta' xogħol. Tiġi għal per eżempju psikologi u psikjatra li għandek għandna limitazzjoni fil-rizorsi. It-tieni għandek ħafna nies li ma jridu xi missu mal-qorti. Jiġifieri, jekk tiġi biex tinnomina psikologu biex jagħmel rapport li għandu bżonn jiġi għall-qorti ħadd ma jrid jaċċetta illi jagħmel dan ix-xogħol. Jiena nemmen illi waħda mis-soluzzjonijiet illi għandha bżonn li tiġi konsidrata mill-partiti politiċi illi jridu jgvernaw hija illi wieħed iqis il-possibilità ta' speċi ta' in-house psychologist jew in-house social workers illi kunu addetti mal-qorti. Li kunu littalment addetti mal-qorti. Bħal mallum għandek il-medjaturi. Estensjoni tal ġifieri kunu estensjoni judicial services għax l-apporta. Ħankun iktar ġifieri fejn għandek każijiet li kun hemm sitwazzjoni li hija lampanti, sa mhux sitwazzjoni fejn għandek ir-raġel u l-mara jew hemm it-tfal involuti u ma tafx eżattament minn għandu raġun u ovvjament l-avukati jirrappreżentaw daw il-klijenti u jippruvaw juru li m'għandux raġun li ħarman għandha raġun. Ma fejn għandek lampanti, qed nitkellem fuq kwistjoni ta' abbuż, kwistjoni ta' swat, kwistjoni ta' affarijiet lampanti ma nidħolx fil-każijiet partikolari.
jider u koll li ħafna drabi l-qorti id-dum ma tirreagġi xi għal daw ir-realtajiet. Jiġifieri ma nafx jekk inti t-esperjenza dil-kwistjoni. Ħamejlek, apparti illi hemm il-backlog. Jiġifieri u l-ammont ta' xogħol illi hemm, jiġifieri li jiena avolja għandi każ illi jidher li huwa urġentissimu. Xorta għandi massa oħra ta' xogħol li rrid inlaħħaq magħha, jiġifieri jiena jekk taħal każ urġenti sull-lum, ma nistax nitfa' 50 kawża jew 30 kawża illi kelli fuq il-lista u ngħidhom illum morru lura d-dar, ħattu l-lif għalxejn. Il-kas tagħkom mhux serġa' jsir sa xarejn oħra għax jiena llum għandi każ urġenti. Jiġifieri il-każ urġenti rrid jidħol over and above il-massa tax-xogħol illi diġà għaddejja. It-tieni fil-liġi m'hemm xejn illi huwa assolut. Jiġifieri inti għadek hemm qed tgħidli l-avukati kulħadd jipprova juri lill-klijent tiegħu għandu raġun. Però tinsix illi l-imħallef mhuwiex Alla jekk nemlu għal dawk li jemnu f'Alla, Alla huwa omniscienti. Imma l-imħallef mhuwiex omniscienti, da ma kienx magħhom. Jiġifieri hija kwistjoni ta' provi biex wieħed jara jekk l-allegazzjoni ta' abbuż hijiex vera jew le. Issa, sfortunatament, ħafna drabi ikun tkun teħtieġ in-nomina ta' l-esperti. L-esperti ħad terġa' tiġi għal din il-problema li konqed insemmilek. Is-social workers. Ħamma figgħal sekonda, għax ovvjament dan huwa suġġett dil-mistoqsija importanti. Meta nqabblu is-sitwazzjoni lokali ma' situazzjoni barranija, se jiena ma nafx hekk għandek esperti. Aħna għandu mill-istess ġifieri dinamika ta' domin, jow. Jiena ma nistax ngħid għax qatt ma ħdimt f'sistemi barra minn Malta fil-qrott tal-familja ta' barra minn Malta. Però naħseb illi il-problema l-iktar bażika hija l-kwistjoni tar-riżorsi. Hemm problemi oħra ħanidħol daqsxejn mhux fuq di tal-abbuż. Pereżempju, fejn jidħol manteniment f'ċerti sistemi legali, speċjalment dawk Nordiċi, pereżempju, Norway, Sweden, mhux naf jien, għandek speċi ta' formula matematika. Malta m'għandekx formula matematika fuq il-manteniment, allura hemm ċertu diskrezzjoni. Issa li ġeneralment. Meta tgħid formula matematika ġifieri jekk inti għandek. Part-time stable hu, ġifieri għandi ġiex titfal, għandi 1000 euro li jihmela rrid inħallas sant manteniment. Pal tejbilli tal mutfall. Da ma jeżistix hawn Malta. Malta m'għandniex. Mela allura tinvolvi iktar diskrezzjoni, tinvolvi iktar ġudizzju u kwindi l-perċezzjoni kultant. Fadal li żewġ minuti nofs irid naqbad madihom fuq tema oħra. Il-kwistjoni tal-manteniment għalkemm ġifri nistgħu ngħidu li sar avvanzi żgħar f'sens li jekk xi ħadd ma jagħtix manteniment il-qorti mhijiex. Illum qegħdin inkunu ħafna iktar serji bil-bina. Mhijiex tolleranti għal affarijiet. Imma il-manteniment jirrifletti r-realtà jew ħafna drabi ma tirriflettix il-realtà. Jiena nemmen il-liġi kif qiegħda hija sabiħa fis-sens li l-liġi tgħidlek isma' minn żewġ ġenituri li jridu jmantnu l-wlied kulħadd skont il-mezzi tiegħu. Mela jekk jiena naqla' id-doppju tiegħek, dan it-tarbija jiswa 100 euro fix-xahar, jiena nħallas żewġ terzi u inti tħallas terz u ġejna square. Qegħdin tajjeb kif suppost kif tgħid il-liġi. Però minħabba l-ewwel nett nuqqas sa riżorsi li quindi fisser illi l-imħallef ġeneralment jiddeċidi fuq il-karti u mhux fuq provi li jiġu prodotti eċetera fuq il-kwistjoni tal-manteniment, tispiċċa il-rati sfortunatament jaqtaw linja dritta. Illi ikun hemm figura, pereżempju preżentement isa 200 euro fil-fixxar tal-manteniment. Fil-qosor xi ndaħal żewġ mistoqsijiet f'dawn l-aħħar 60-90 sekonda. L-imħalfin xittejt meta għandna bżonn iktar riżorsi. Ikonna iktar mħalfin, ikonna iktar backup għall-imħalfin, it-tnejn li huma. Għandek bżonn iktar imħalfin għaliex dedikati kemm huma dedikati dawn huma bnedmin u sempliġi ma tistax ittihom workload. U dan huwa workload emotiv, da mhux qed nitkellmu pounds, shillings and pence kif jgħidu l-Ingliżi, ġifieri għandi nieħu lira, għandi nieħu xalin u barra. L-aħħar mistoqsija trid tkun fil-qosor il-medjazzjoni. Jien nisma' ħafna affarijiet fuq il-medjazzjoni. X'inhi l-opinjoni tiegħek mhux fuq il-medjazzjoni bħala kunċett, il-medjazzjoni kif inhiellu? Jiena naħseb illi l-medjazzjoni effettivament naraw ħafna statistiċi li ma jirriflettux il-verità, għaliex l-istatistiċi pereżempju jgħidu lek il-medjazzjoni ġell il-partijiet jirrikonċiljaw. Il-partijiet jirrikonċiljaw effettivament meta jmorru għat-terapija għand nies illi huma kwalifikati fil-couple therapy. Jgħidu lek il-medjazzjoni iġib is-separazzjonijiet bonari. Is-separazzjonijiet bonari bil-fors irridu mmorru bihom fil-medjazzjoni, ġeneralment immorru separazzjoni illi hija lesta. Mhux qiegħda ngħid li m'hemmx ċirkostanzi fejn il
il-medjaturi jgħinu f'dawn, però huma limitati ħafna il-mezzi huma limitati ħafna. Taqbel mejli se jkun li f'medjazzjoni ħafna drabi tkun qed tittawwal għal xejn jew tkun sempliċement qed tipprokrastina fuq deċiżjoni. Ma ngħidlek il-medjazzjoni daħlet flok is-sekonda awla fl-antik qabel medjazzjoni konna mmorru fis-sekonda awla u mbagħad immorru fil-qorti jekk ma niftemux u kien jagħmilha mħallef ġarment f'seduta waħda. Illum il-medjazzjoni taf tieħu 6-7 seduti, ġifieri iva ttawwal da' xejn. Dr. Ramona Frendo dejjem pjeċir tiegħi nistaqsik fuq das-suġġett ċara mmens fuq dal-punti. Nirgazzjak tal-ġejt reporter. Grazzi lilek.